Permezz ta' program ta' taħriġ, għexieren ta' priġunieri sejna tawla jnuna meħtieġa biex la darba jiskontaw s-sentenza tagħhom fil-faċilità korrettiva ta' kojdin jisibu impjeg u jintegraw mal-ewwel fis-soċjetà. Għal dan il-program ġew allokati 1 miljon euro fondi Ewropej. Il-Ministru għall-Internu Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia qal li dan il-programm se jgħin biex il-priġunieri jintegraw fis-soċjetà. Sa nkun qed nagħmlu riċerka li eventwalment titwassal għal xogħol li jrid isir ma' 77 inmate kif ukoll anke ma' 120 professjonist li flimkien ħakun qed inwasslu għal tittjib fl-istruttura li eventwalment tkollha empowerment. Ta' persuni li qegħdin iservu sentenza il-ħabs biex eventualment meta joħorġu minn hemm ikun jistgħu jintegraw b'mod iktar faċli fis-soċjetà. Il-programm se jifoka fuq erba' oqsma li għandhom waslu għal reintegrazzjoni fis-soċjetà. Dawn huma l-edukazzjoni, is-saħħa, il-ġustizzja u l-akkomodazzjoni u l-impjieg. Ir-riċerka meħtieġa għal dan il-programm se titmexxa mill-Università ta' Malta, kif spjega l-koordinatur tal-Prison Education and Reentry Program, Dr. Joseph Giordamajna. Postna huwa fil-komunità, illi l-expertise illi aħna forsi għandna mħabba l-istudju li għamilna f'setturi differenti, irridu naraw li daw jirriżultaw f'tibdil fis-soċjetà direttament. F'dan il-każ, it-tibdil li nistennew huwa fil-faċilità korrettiva tal-ħaġdiet ta' kordin. L-enfasi tibqa' li daw kollha li joħorġu mill-ħabs ikunu jistgħu jsibu impjieg mal-ewwel. Iċ-chairperson tal-Fondazzjoni Rice, Charlie Mifsud, qal li din l-inizjattiva kienet ilha mistennija. Dan il-programm huwa bżonnjuż ħafna u ilu mistenni biex isir ġol faċilità korrettiva. Ir-Rice diġà tagħmlu dan il-programm fuq skala eżgħar ovvjament. Ir-Rice issa għaddew fuq minn 20 pruġunier fil-programm tagħha li prattikalment ħarġu kollha b'xogħol. Ġuri anka l-aspett ta' min għadem jekk jaraw li l-affarijiet qed isiru bis-serjetà lilhom niżjiena tagħhom ukoll ċans ieħor. Minnazzja u s-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej u Dialogu Soċjali Aaron Farrugia innota li dawn il-programmi ta' taħriġ huma ħolqa minn katina ta' programmi li qed joħloq il-Gvern. Mhuwiex iżolat huwa pjan ħolistiku tal-Gvern tal-ġurnata fejn tliet ġimgħat ilu ħabbar il-programm jiena għal persuni vulnerabbli biex jitlu fid-dinja tax-xogħol. Persuni li ilhom qiegħda żmien twil, persuni li għandhom diżabilità, persuni wkoll gamblers li jsabu diffikultajiet ukoll. Illum differenza qed ingħidu illi għandna fond differenti b'1 miljon euro taħt il-Fond Soċjali Ewropew permezz tiegħu l-inmates bħalissa se jkunu qed jingħataw taħriġ permezz ukoll ta' uffiċjali li hemm fil-faċċa ta' korrettiva ta' kordin